Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Għaxar snin ilu l-Maltin u l-Awċin għażlu direzzjoni ġdida għal pajjiżna. Mill-era ta' tmexxija ta' Gonzi PN, iddominata minn staġnar ekonomiku, nuqqas ta' libertajiet ċivili, qatt, ċensura u servizzi li kienu qed jaqtaw lura, il-poplu b'saħħa li ma bħala għażel tmexxija ġdida. Il-Partit Laburista mmexxi minn Joseph Muscat rebaħ l-elezzjoni tad-9 ta' Marzu 2013. Blajta Malta tagħna l-koll il-pajjiż daħal f'perjodu ta' trasformazzjoni fejn l-ekonomija reġgħet bdiet tikber u l-aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu reġgħu bdew jollu r-rating ta' pajjiżna. Minn pajjiż fl-Excessive Deficit Procedure, pajjiżna sar xempju ta' tmexxija tal-finanzi pubbliċi bit-tnaqqis fil-pis tad-dejn nazzjonali. Il-frott ta' tkabbir ekonomiku beda jkun investit fin-nies, pensjonijiet ogħla, inqas taxxi, miżuri ġodda bħal in-work benefit u t-tapering tal-benefiċċji fost ħafna oħrajn. Dan wassal biex dawk fil-faqar u jiddependu mill-benefiċċji soċjali bdew jonqsu wara snin twal fejn kienu żdiedu minħabba l-awsterità tal-amministrazzjoni preċedenti. Fl-istess ħin gvernijiet laburisti daħlu għal riformi soċjali kbar. Bidħul ta' childcare b'xejn għexieren ta' eluf ta' nisa setgħu għall-ewwel darba ikollhom l-appoġġ biex ikomplu bil-karriera tagħhom. Minn pajjiż bl-inqas partiċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol, pajjiżna tela mal-aqwa fl-Ewropa. Malta saret pajjiż progressiv fejn ċensura saret xi ħaġa tal-passat u fejn jitlu drittijiet ċivili Malta telat fuq nett tal-klassifika dinjija. Tant li din is-sena Malta ntażlet biex fiha ssir il-Europride. Fl-infrastruttura Malta bdiet trasformazzjoni kbira fejn proġetti li kienu ilhom fuq l-ixkaffa snin bdew jitwettqu. Hekk saru fost l-ikbar proġetti li qatra pajjiżna. Fejn jidħol l-ambjent il-pajjiż tefa' fil-ġemp il-heavy fuel oil u beda jiġġenera l-enerġija mill-gass f'dak li kien proġett li raw wkoll it-traħħis tal-kontijiet b'25%. Liema proġett wassal ukoll għal tnaqqis qawwi fl-emissjonijiet u titjib fil-kwalità tal-arja speċjalment għal dawk li jgħixu fin-nofsinhar ta' Malta. Il-pajjiż beda jidra wkoll realtà ta' budgets mingħajr taxxi ġodda u b'inċentivi u benefiċċji dejjem jitjiebu u fl-2017 il-Partit Laburista ingħata l-fiduċja mill-ġdid. Ma kinux 10 snin mingħajr diffikultajiet u f'mument ta' taqlib politiku lejn l-aħħar tal-2019, il-Partit Laburista fil-Gvern għadda minn proċess ta' tiġdid wara r-riżenja tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Jiena Robert Abela solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Robert Abela nħatar Prim Ministru u sa mill-ewwel momenti ta' tmexxija tiegħu telaq għalhom it-triq jaħdem bl-impenn li jibni fuq it-tajjeb u jirranġa fejn hemm bżonn. Għalhekk fuq qudiemnet saru sensiela kbira ta' riformi fuq il-governanza, riformi mfaħra mill-Kummissjoni Venezja u mill-Kummissjoni Ewropea. U minn rapporti tal-Manival u l-FATF li waslu għal Grey List irnexxielu joħroġ lil pajjiżna mill-Grey List fi żmien rekord. Fil-waqt li kienet isir dan kollu, il-pajjiż beda jaffaċċja pandemija. It-tmexxija tal-Gvern kienet ta' eżempju għad-dinja u minflok il-pandemija ġabet lil pajjiż għal kubtejħ, Malta llum għandha l-ikbar ammont ta' investiment u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. U mal-pandemija tfaċċat gwerra, messaġġ konsistenti favur il-paċi internazzjonalment, Malta ħadet ħsieb lil niesa billi kienet l-iktar pajjiż li ta' għajnuna fl-enerġija biex il-kontijiet u l-prezzijiet tal-fuel baqgħu stabbli. Dan fl-istess ħin li l-Partit Laburista, immexxi minn Robert Abela, talab mandat ġdid lill-poplu f'Marzu tal-2022 u l-poplu tal-ikbar mandat f'elezzjoni ġenerali. Dak il-mandat qed jitwettaq
u f'dawn l-ewwel xhur twettqu għad kbir ta' wedi elettorali. Fil-qasam ambjentali ttellaq l-ikbar proġett ta' spazji miftuħa, fil-waqt li baqgħu għaddejjin proġetti kbar bħax-Shore to Ship u dawk li jippromovu trasport alternattiv bħal inċentivi għal karozzi elettriċi. Komplew il-miżuri li għajnu liż-żgħir, bil-miżuri bħal pensjonijiet, iż-żidiet fi Children's Allowance u l-mekkaniżmu ġdid għall-għoli tal-ħajja flimkien mal-enerġija ikunu miżuri soċjalisti li juru fejn tħabbat il-qalb tal-Partit Laburista. Għalli ġej il-prospetti huma sbieħ, hekk kif il-Partit Laburista jmexxi fiduċja f'pajjiżna. Fiduċja f'Malta li għandhom ukoll l-Awċin u l-Maltin.